Matul il-jum tal-Erbgħa ingħatat tilqima kull 12-il sekonda. Dan hekk kif matul il-jum tal-Erbgħa ingħataw 7,800 doża. Id-Deputat Prim Ministru spjega kif il-grupp ta' dawk li għandhom bejn 30 u 39 sena irreġistraw jew ħaddu t-tilqima 47,700 persuna. Chris Fern spjega wkoll kif 14-il jum mindu fetħet ir-reġistrazzjoni għat-tilqima għal dawk li għandhom bejn 40 u 49 sena s'issa tlaqmu kważi 60%. Intqal ukoll kif 72% tlaqmu minn dawk li għandhom iżjed minn 50 sena, filwaqt li 95% ta' dawk li għandhom iżjed minn 60 sena tlaqmu. Chris Fern qal kif mill-ħamis bdiet tintuża t-tilqima tar-raba' kumpanija li ġiet approvata mill-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini dik tal-Johnson & Johnson. Qal kif bħalissa f'pajjiżna għandna 10,000 doża minn dan il-vaċċin. Il-Ministru għas-Saħħa qal ukoll kif bħalissa għaddejjin preparamenti wkoll li jekk ikun hemm bżonn ta' doża addizzjonali din tkun tista' tingħata f'pajjiżna. Chris Fern qal kif sal-aħħar ta' dan ix-xahar se jibda joħroġ iċ-ċertifikat tal-vaċċin. Biex bekk dawk il-persuni li jkunu mlaqmin u allura jistgħu japplikaw għal vaccine certificate ikunu jistgħu jsifru jiġu lura Malta mingħajr restrizzjonijiet ġewwa pajjiżna. Qegħdin ukoll nitkellmu minn numru ta' pajjiżi biex jarfu biex jirrikonoxxu il-vaccine certificate tagħna biex mhux biss ikun hemm nuqqas ta' restrizzjonijiet f'pajjiżna għal meta l-vjaġġaturi Maltin jitilqu jew jiġu lura, imma anke ma jkunx hemm restrizzjonijiet f'daw il-pajjiżi li aħna niftehmu magħhom. Fern semma wkoll kif għaddejjin diskussjonijiet interni sabiex dan iċ-ċertifikat jintuża f'attivitajiet lokali fosthom f'attivitajiet sportivi. Intqal ukoll kif mill-ewwel ta' Ġunju fuq il-bajjiet għalkemm se jibqa' rakkomandat li tilbes il-maskra dan mhux se jkun infurzabbli bil-liġi. Intqal kif din hija l-unika eċċezzjoni hekk kif l-istudji xjentifikament juru kif maskra mxarba titlef l-użu tagħha. Min-naħa tagħha is-Suprendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, qalet kif ir-rata ta' każijiet pożittivi hija ta' 1.2%. Il-Professur Gauci qalet kif minn nhar it-tnejn li ġej se jibdew 3 kategoriji ta' sport li huma l-isport rikreattiv b'massimu ta' 4 persuni, sport organizzat li mhuwiex ta' kuntatt u l-isport ta' kuntatt se jitħalla biss għal dawk l-atleti professjonali li se jirrappreżentaw lil pajjiżna f'kompetizzjonijiet internazzjonali. Semmejna wkoll li minn nhar it-tnejn jistgħu jiftħu wkoll ristoranti, snack bars u kiosks li huma jistgħu jservu lil persuni. Ġifieri hemmhekk aħna ħajkunu dal-persuni importanti li jkunu seated u jistgħu biss jiftħu sal-5 ta' filgħaxija, però mbagħad bejn il-5 u nofs il-lejl jista' jkompli it-take away li diġà nafu bih.